Il-Kunsill Lokali ta' Ħalqormi u Għajn Silem ipproponew proġetti li spiċċaw il-magħżula fil-kompetizzjoni Sustainable Urban Mobility Plans Awards. Din hija kompetizzjoni li ssir fid-dawl tal-Ġimgħa Ewropea għall-Mobilità bil-għan ikun li jkunu żviluppati ideat innovattivi biex tkun indirizzata aħjar l-isfida ta' traffiku. U din id-darba kienu l-Kunsilli Lokali li kellhom joħorġu bl-idea tagħhom. Il-proġett ta' Ħalqormi se jkun proġett pilota fl-inħawi tal-Uffiċċju tal-Kunsill Lokali, waħda miż-żoni fir-Raħal fejn hemm problema ta' parkeġġ. Is-Sindku Rozjen Kutajjar spjegat kif bil-proġett rebbieħ se jkunu installati sensors fil-parkeġġi biex is-sewwieqa jkunu magħrufa minn qabel jekk fit-triq hemmx parkeġġi vojta. Dawn is-sensors forma ta' studs li jeħlu ġol parking spaces. U mbagħad ikollna tabelli diġitali li jkunu fit-toroq arterjali li pratikament jigwidawk f'liema toroq f'Ħalqormi hemm parkings available. U dan iwassal biex ovvjament is-sewwieqa ma jitilfux ħin. Il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi innota kif l-erba' rebbieħa tal-aħħar żewġ edizzjonijiet tal-kompetizzjoni se jibdew jimplementaw il-proġetti tagħhom. Tkellimna ma' żewġ sindki minnhom, Alexej Dingli, is-Sindku tal-Belt Valletta, u Alison Zerafa Civelli, Sindku ta' Bormla. Dingli spjega kif simili għal proġett ta' Ħalqormi se ssir sistema diġitali li se tinforma lil kull min jidħol il-Belt Valletta li minħawi għandu jevita. Konna kemm website kif ukoll app li tista' tuża fuq il-mobile tiegħek, tista' tħares leha u ħadtik informazzjoni ta' x'inhi sitwazzjoni ta' traffiku ġol Belt Valletta. Zerafa Civelli qalet li l-proġett ta' Bormla żamm f'moħħu l-anzjani li jagħmlu użu mid-diversi servizzi fil-qalba tal-komunità. Li se nkunu qegħdin noffru servizz tal-karozza, tat-trasport b'xejn lill-anzjani tagħna. Qegħdin nistiednu lill-anzjani iċemplu l-Kunsill Lokali sabiex jagħmlu użu minn dan li jgħixu fuq barra tal-lokal sabiex inwassluhom fil-qalba.